Ħarona konna teħli fuq il-passaport għandu mnizzel li għandu 32 sena iżda fl-awla baqa jirsisti li għat għandu 20 sena mill-Gambja u li f'Malta jaħdem fil-kostruzzjoni ġie akkużat bi stupru f'każijiet li seħħu darba xar li għadda u darbtejn dan ix-xar fi winet differenti li offru servizzi ta' massaġġi u fuq 3 nisa differenti. Fil-każ li seħħ ix-xar li għadda f'ħanut f'Taslima konna teħwetta stupru penetrazzjoni. Fiż-żewġ każijiet l-oħra wera l-ħsieb li għamel dan id-delitt u li dan ma seħħx minħabba xi ħaġa aċċidentali u indipendenti mir-rida tiegħu. Qabel ma ddaħħal fl-awla l-akkużat kien vjolenti ma' kuntistabli tal-pulizija u prova jaħrab. Il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek staqsitu kif fuq il-passaport għandu mniżżel li twieled fl-1992 bl-akkużat jgħid li aħjar iġibu l-mowbajl tiegħu u jċemplu li rabatu l-Gambja. Il-Maġistrat iddeċidiet li timxi fuq dak li hemm fuq il-passaport. Ħarona konna teħ assistit mill-avukat tal-għajnuna legali u interpreti wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġuba kontrih u l-Maġistrat ordnat li jinżamm arrestat. Ftit tal-ħin wara u talab li jintbagħat il-Gambja u l-Maġistrat Frendo Dimek qalet li jrid jaffaċċa l-proċeduri Malta. L-akkużat imbagħad staqsa l-qorti tista' xtajnu biex jaħfrulu u meta staqsitu x'jaħfru la wieġeb mhux ħati tal-akkużi konna teħ ma weġibx u inżamm arrestat. F'każ ieħor Bashar al-Serleħ ta' 23 sena mis-Sirja ġie akkużat li falsifika dokumenti jew għamel użu minn dokument ieħor falsifikat biex jikseb vantaġġ għalih jew għal ħaddieħor u ammetta dawn l-akkużi u l-qorti tagħtu sentenza ta' sentejn ħabs sospiżi għal sentejn.